Monument ta' storja kulturali u soċjali hekk kien deskritt is-suq tal-Belt mill-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat fil-ftuħ uffiċjali fil-jum tal-ġimgħa. Is-suq tal-Belt serva għal 20 ta' snin biex il-produttur Malti seta' jbieħ xogħlu tant li kien ċentru ewlieni għal bejħ tal-laħam u ħaxix fil-Belt Kapitali. Iżda f'dawn l-aħħar snin is-saf abbandunat b'ħafna mill-ħwienet magħluqa jew mitluqin. F'dawn l-aħħar xhur b'investiment privat ta' madwar 14 miljun, is-suq tal-Belt reġa' ntela bil-ħajja. Ir-rinnovazzjoni totali ta' dan il-bini waslet biex jiżżewwaq bi 3 sulari ta' festa kulinari illi ħolqot mal-250 post ta' xogħol ġdid. Il-moħ wara dan il-proġett Marija Mikallef qalet ma' One News li fix-xahar u nofs li ilu aċċessibbli għall pubbliku, is-suq tal-Belt kellu rispons tajjeb ħafna kemm mal-poplu Malti kif ukoll mat-turisti li jżuru l-Belt. F'diskors li għamel il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dan il-proġett huwa mudell eċċellenti ta' sħubija li jagħmel il-Gvern mal-privat. Żied jgħid ukoll li dan huwa pass ieħor li jimxi jitfit mal-bidla radikali li seħħet fil-Belt Valletta bħala l-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Intant f'attività oħra ftit pass il-bogħod mis-suq tal-Belt, il-Prim Ministru Martu Michel Muscat attendew għal ftuħ uffiċjali ta' ħanut ġdid fil-qalba tal-Belt mill-kumpanija Chemimart. Ħanut li jimxi fuq il-legat li bniet din il-kumpanija f'50 sena ta' negozju u li joffri servizzi ta' sbuħija b'kunċett modern u innovattiv. Michel Muscat kellha kliem ta' tifħir għall-kumpanija Chemimart għal fatt li d-ditta tal-prodotti ġdida li għażlet li timporta f'pajjiżna jaħdmu għattieħ fuq livell internazzjonali biex jikkontribwixxu fir-riċerka għall kura ta' Mart bħall HIV u l-AIDS.